Il-laqa li kellna ma' l-Ministru tas-Saħħa u ma' Superintendent il-Professur Charmaine Gawci kienet laqa pożittiva ħafna. Huwa proċess ta' dialogu li beda f'Marzu u jkompli. Din id-darba aħna l-isfijiet iddiskutejna il-possibilità li fil-funerali ikun tista' ssir il-qudiesa tal-funeral f'ambjent preferibilment miftuħ. F'dawn il-ġranet li ġejjin l-awtoritajiet tal-Knisja u l-awtoritajiet tas-Saħħa u tal-Ministeru tas-Saħħa se jkunu fi dialogu biex sa tmiem il-ġimgħa jkunu mħabbra il-kundizzjonijiet u restrizzjonijiet neċessarji imma id-deċiżjonijiet li għall-funerali aħna nipprovdu wkoll il-qudiesa qabel id-difna. Tliet ġimgħat oħra il-pjan huwa li aħna nerġgħu nkomplu dialogu biex imbagħad naraw il-fażijiet li jmiss dejjem bi spiritu ta' attenzjoni kbira lejn is-saħħa tal-poplu tagħna, allura l-kawtela hija neċessarja għaliex għandna kwandament li rridu nobduh la toqtolx. U l-Ewkaristija li hija l-għajn ta' kull saħħa ma tista' qatt tkun okkażjoni li wieħed ikollu periklu għas-saħħa. Jiġifieri aħna qegħdin nappellaw għal kawtela, qed nappellaw ukoll biex kulħadd jikkoopera mal-awtoritajiet tas-saħħa u fl-istess ħin għandna l-pjaċir inħabbru li hemm dialogu pożittiv ħafna b'responsabilità kbira minn kulħadd u li għall-grazzja t'Alla qed naslu lejn il-mument fejn li l-eżistana li ħalluna inkunu nistgħu anke nofrulhom funerali bil-qudiesa preżenti katavri.